ħanaralkom żewġ istejjer mill-ktieb vera sabiħ li għandi fidi li huwa l-ktieb Żelqiet Sportivi ta' Mario Pisani. Huwa ktieb reali ħafna x'huwa mimli ċajt, hemm madwar 160 ċajta li daw verament seħħew u daw ikun hemm diversi plejers tal-Premier għaw Malta li jibdew jirrakkuntaw dak li jiġri fil-ground u mhux biss. Imma ejja ħal nibdilkom naqralkom tnejn minnhom. L-ewwel waħda hija ma kienx tieġ. Il-plejers tal-Pjetà inġabru kollha biex imorru 3 ijiem il-buskett qabel logħba taħraq mal-Ħamrun. Dinov ma rridx li l-plejers ifallu la mill-buskett u lanqas mill-logħba. James Camilleri kien qal lil sħabu li hu kellu t-tieġ ta' ħuh u rid imur bil-fors għat-tieġ. It-tieġ kien lejlet il-logħba u l-coach kien taħ permess li jmur. Ftehmu x'ħin jitlaq u sa x'ħin irid jerġa' jiġi lura. James kuntent li kien ingħata permess mill-coach mar qal b'kollox lil Xavier Darmanin. Dan dlonk mar qal lil Raymond Mifsud u Tony Kassar li kienu fil-kamra tiegħu bl-arranġament li kellu James mal-coach. Issa talli se jitlaq irid ipatti waħda tajba. Nagħmlu bar minn ilma fuq il-bieb waqt li t-tnejn l-oħra tal-kamra tiegħu ikunu rieda u kif jidħol jixxarrab qalilhom Xavier waqt li kompla jispjega kif trid issir din l-operazzjoni delikata biex la jinqabdu mill-coach u lanqas minn sħabu li kienu qegħdin jaqsmu il-kamra ma' James. Xavier mela bar mill-ilma bis-silġ, mara ċ-ċavetta ta' James mir-reception u daħal inkis fil-kamra waqt li sħab James kienu rieda. Poġġa l-barmil fuq il-bieb, ħareġ u ma' Raymond u Tony għad jistenna lil James dieħel. James daħħal iċ-ċavetta u fetaħ il-bieb u fil-pront is-silġ li kien inbidel fil-ma friżat niżel għal fuqu. Blajta li għajja tħassat lil sħabu li kienu reqdin. Tom ħassla kliem għax waħħal fihom insista li la darba l-barmil kien minn ġewwa bil-fors kienu huma li dendluh fuq il-bieb. Minkejja li baqgħu jensistu li ma kellhom x'jaqsmu xejn, James kien konvint li tal-kamra kienu l-abuh. Mela l-logħob mhux fil-ground biss isir. Ħanaqralkom oħra malajra. Ħansib waħda tajba. Okay. Ħanaqralkom tina 90 minuta tajbin. It-tim tal-Belt kellu logħba away kontra Porto. Qabel il-logħba kien hemm min iddeċida li jmur iżur il-Madonna ta' Fatima. Il-President tal-Belt Joe Caruana Karin mar quddiem l-istatwa tal-Madonna u qal f'qalbu: jien ma tantx nitlob imma kemm nixtieq li tagħtina 90 minuta tajbin. Dan il-ħsieb li qed jiġini issa f'moħħi nixtieqek li twettaquli. Weslet il-ġurnata tal-logħob. L-ewwel ħaf xejn b'xejn. Jibda t-tieni ħaf, tgħaddi l-ewwel kwarta u l-iskor jibqa' ma jinbidilx. Tgħaddi t-tieni kwarta u l-istess l-ebda gowl mill-ebda naħa. Jgħaddu d-90 minuta u l-Belt jibqgħu ma jaqilgħu l-ebda gowl xejn b'xejn. Joe Caruana Karin ftakar fit-talba li kien għamel. Grazzi Madonna, 90 minuta tajbin, qal. Ir-referi indika l-ħin barrani. Il-Porto ingħataw free kick. Il-ballun jaħbad ma' spallet plejer Belti u jidħol fil-lasta. Ġie skurjat autogol fit-92 minuta. Vera għedlek 90 minuta u mhux il-logħba sħiħa, imma kellek tkun bit-timer u tkun daqshekk tal-punt miegħi hija ħasra. U hekk insomma hija ċajta vera tajba minn dan il-ktieb daqshekk sabiħ. Jiena sa frattant ħankompli naqra, għandi ħafna oħrajn, għandi 160 waħda u allura ħankompli għaddejja. Jiena sa frattant nisidilkom tagħmlu l-istess, Niselmilkom.